Merki, għedin live. Nilqakom għal programm ieħor politiku. Llum ġewwa l-istudio miegħi għandi il-Dun David Muscat u lil Mario Camilleri. Ringrazzjakom tal-qajtu l-istedina. Ma tgħidilna xi ħaġa malaj fuq hekk Dun David qabel nibdew id-diskussjoni. Llum ħan niddiskutu għandniex nivvutaw fl-elezzjonijiet jew inkella bħal Mario li bħalissa tista' tgħid huwa non-voter u li hija faxxa ta' nies li qed tiżdied ħafna skont is-surveys. Dina isni jien ivvintajt għax hemm piklu għaliex kull meta joħroġ is-survey Mario li l-ewwel ħabib tiegħi u affarijiet oħrajn ġifieri. Joqgħod jgħid ara kemm żdiedu dak li mhumiex se jivvutaw. Tant żdiedu illi waħedhom qishom partit ieħor ara kemm żidna. U ngħid ara dat qed jgħid skużi ċċuċati. U nipprova nikteb kumment u da għax ma naqbix miegħu. U għax ma ċempillux da u naqbod u ngħidlu nitħattu għajek. Kadam bħal meta ma nafx għax jiġrilek tkun qed titkellem ma' xi ħadd it-tek-tek fuq il-WhatsApp u taqbu tiddejjaq it-tek-tek. U mbagħad ħanaqbad u nċempel. U di l-istess, u qed ħanaqbad u ngħidlu isma' flok noqogħdu sejrin messaġġ u reply u mbagħad jidħol xi ħadd minn għalih jifhem u jidħol hekk naqbdu ngħid għax ixi ma naqbilx miegħu illi u jgħid li aħjar ma nivvota. Ma jivvotawx jiena ngħid aħjar tivvota. Issa hu pajjiżi, Mario, bħal l-Awstralja. Fejn wieħed irid jivvota bil-fors inkella jeħel il-multi. Intom fil-prinċipju taqblu ma da, trid tivvota bil-fors. Mela, ħanibdew l-ewwel net qegħdin xandira diretta u rridu nafżaw il-followers illi jekk iridu jagħmlu xi messaġġ naħdu issa qegħdin live, jiġifieri u naqrawh aħna għaddin fil-programm Merki. Niskuża ruħi għax kellna xejn fil-bidu għax imdejna u l-lum għandna reġija ġdida tajjeb jamanta allura ewwel darba u għallimtu daqsxejn u ħatibda tippreżenta il-podcast fil-jiem ġejjin. Mela, fuq tal-Awstralja, issa d-debate hija. Mela, l-ewwel nett jiena David ħbieb, ġifieri u għamilna anke podcast, ġifieri, però l-argumenti nħobbuhom, ġifieri jiena David naħseb din natura, le? Anke inti Merki. Le, mhux hekk dejjem naraw x'ħanaqalaw. Bażikament jiena assolutament ma naqbelx mal-Awstraljani, ġifieri inti dik tivvota bil-fors. Assolutament ma naqbilx. Ġifieri jiena lija inti għandek il-free will, jiena lija il-free will. Taħkielek Alla, issa jekk inti trid tivvota jew le, dik imbagħad għażla tiegħek. Issa ovvjament jiena ħanisma' l-argumenti li ħajġi Father David u ħanargumenta fuq dawk l-argumenti li ħajġi. Ġifieri inti kemm għandek sorry ta' Kemm taħseb? 35 kemm għandek? Għandna 46. Ġifieri votajt kemm il-darba ġifieri. Kemm votajt? Ma issa kemm ilek ma tivvotax? Issa ma votajx l-aħħar żewġ elezzjonijiet. L-aħħar elezzjoni żammejt il-vot ta' qabel ħassart il-vot. Ankun eżatt. Mela allura l-Awstralja sawa? Allura l-Awstralja. Le, jiena ifhem, jekk hawn pajjiż fejn naħseb li huwa harmless. Fejn hemm demokrazija, fejn tagħmel li trid, ħadd ma jindaħallek, fejn carefree n-nies huwa l-Awstralja hu. Ġifieri da. Ma rajna fil-Covid ġara, bdax kienu carefree, ġifieri. Fil-Covid kienu vera stretti anzi, u bdew jarrestaw in-nies u biżwiemel. Ma waqfulhom ukoll. Imma ġifieri f'rigward politika naħseb l-Awstralja. Jien nifhem l-idea għalhekk għamlu hawn. X'inkella l-apatija tkun kbira. Però di prinċipju naħseb m'għandix tkun bil-fors. Ġifieri naqblu. L-fdiet tal-Awstralja iva naqblu. Taf fejn hiji bil-fors ukoll Nord Korea. Imma l-Awstralja jiena nara harmless, però xorta ma naqbilx magħha. Ġifieri qed naqblu. L-FD naqblu imma xorta. Ġenti għandek il-libertà tal-għażla naħseb dak li jkun għandu. Issa, f'Ġunju
ta' s-sena d-dieħla, u qed nitkellmu 6 xhur oħra prattikament, ħajkun hemm l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Skont is-surveys li qed ikun hawn tista' tgħid wieħed wara l-ieħor għall-aħħar sena, donnu dik il-faxxa ta' nies bħal Mario kollu qiegħda tiżdied. Din però tarawha xi ħaġa tajba jew ħażina fiha. Jiena li xi ħaġa tajba. U għalfejn tajba. Jiena ifhimni ngħidlek din li n-nies mhux qegħdin jivvotaw, mhux qegħdin jivvotaw jew għax ma jridux jafu b'xejn bil-politika ġast ġifieri neqpa għaddej u ma nagħtilkax xejn. Ġifieri jiġi xi ġimgħa ma jew inkella għandek dawk imbagħad dik il-faxxa li dejjem kien hemm faxxa ngħidu hekk. Iżgur hemm xi 5-6% dejjem ma jivvotax fl-elezzjonijiet ngħidu hekk ġenerali, naħdmu mill-elezzjoni ġenerali. Dawn ma importahomx, ma jinteressahomx, ġifieri dawn gvernu mhux ma jinteressahomx. Ma għandek dik il-parti l-oħra naħseb jiena li biċċa kbira li mhux qed jivvotaw għaliex qed iwasslu messaġġ. U l-messaġġ hu daw il-partiti li għandna huma kollha l-istess. Issa, jiena ngħidlek li dawn il-partiti huma kollha ħżiena. Jiena ma ngħidx in-nies li hemm fil-partit ġifieri dak li qed jikkontestaw l-elezzjonijiet, imma il-partit. Għaliex aħna anke hawnhekk ġew ħafna nies u tervistan ħafna nies għandhom ħafna idejat imma x'qed jiġri. Il-partiti fil-firma tiegħi mhumiex iħallu lil dawn in-nies jaħdmu. U l-ħsieb tagħhom qegħdin jirstriġġewulhom il-ħsieb mhux qed iħalluhom jaħdmu kif qed jaħsbu huma. Għalhekk Mario ma għalhekk hemm l-elezzjonijiet. Iva, ma x'jiġri titbiddel in-nies. Imma x'jiġri x'tbiddel in-nies? Jażlu l-ittiq tal-partit għax il-partit huwa aqwa u dik ma naqbex assolutament imma ħalli huwa l-partit huwa aqwa mill-individwu, anke stess individwu li jkun il-politiku li jitla' u jiġi elett. U x'jiġri? Taħseb li sinċerament il-partit aqwa mill-interessi tagħhom u ħallina l-ewwel jien, it-tieni jien. Ma jimxu mal-partit. X'upportom il-partit? Kenna. Imma rajna pereżempju fid-divorz, tal-abort, x'ġara tal-abort? Fil-Partit Laburista kien hemm min ma qabelx mal-abort, imma vvota favur l-abort. U taġġa un po' Sofija. Taġġa un po' Sofija? Ma qablux imma xorta. U ġara x'ebba tal-partit. Imma mbagħad inti għalhekk imbagħad hemm l-elezzjonijiet. Imma x'tagħmel? Tażel minn tażel ħajmxi mal-linja tal-partit. Biex inti x'tagħmel? Niġu n-Nord Korea allura naħu l-elezzjoni x'nagħmlu? X'inhi s-soluzzjoni Mario? Is-soluzzjoni, eżatt, diki x'inhi s-soluzzjoni mela x'inhu huma jippuxjaw din il-partanis li mhumiex jivvotaw. X'inhu ma jgħidu? Ara. X'inhu ma jgħidu? Mela għamilna osservazzjoni li għandek ħafna nies mhux qed imorru jivvotaw. L-ewwel dan fenomenu li qed jolqot kollox, anke l-qudies. In-nies li żliet. Kulħadd qisu apatija. Apatija f'kollox. Fil-volontarjat. Illum biex issib xi ħadd. Vera, ifhem, anke f'affarijiet oħrajn biex issib illum qatt jiġi żmien fejn anke naqra electrician għal biċċa substation għaż insibu Malti. La. Veri, din f'koll, veri l-apatija. Soċjetà li tixjieħ. M'għandniex nagħmlu tfal. Allora meta għandek ħafna fatturi, ħafna l-Ingliż jgħidulhom causal factors. Waħda minnhom hija sfiduċja fl-istituzzjonijiet. Eżatt. Xabba. Imma is-soluzzjoni mhix li ma tmux tivvota, u ħanejlek għala. Għax inti għandek parlament illi magħmul minn Sunset kemm hemm 5 dejjem jiżdiedu, daqqax kwota taw. Biex nitkellmu hemm sarħil. Maħallija, issa semmuha forsi. Nitfgħu round figure sewwa jien naf hemm 70 ruħ. Propjament bil-fart irid ikun, jiġifieri 71, tamam. Għax inkellek ikunu biż-żewġ ħadd ma jkollu maġġoranza. 79. Appunt. 79. Rridu kun dejjem odd number. Bil-fatt, eżatt. Mela. U nofshom mhux imtellejn bil-vot. Hemm dawn il-79 ruħ. Daw joħorġu jivvotaw 95%. Joħorġu jivvotaw 5%, daw xorta jittilgħu. Daw xorta sa jpoġġu hemm daw. 100%. Mario. U naqblu 100% naqblu. Hawnhekk naqblu 100% u jien allura inti bil-vot ħatħalli inti xi ħadd jiddeċiedi għalik. Imma x'in id-differenza bejn żewġ partiti illum il-kbar? Imma dik kwistjoni oħra, dik m'għandix taqsam mal-matematika tas-sistema. Imma is-sistema kif qed tgħid inti ħadeqpa.
granted, ġifieri ma hekk naqbel miegħek perfettament. Imma il-messaġġ ta' dawn in-nies illi mhux qed jivvotaw, mhux huma anarkija ħanejdu hekk. Imma jista' jkun, imma M'intix messaġġ taħseb li qed tagħti lill-MP tiegħek illi tgħidlora jien ma vvotax ta'. Jgħidlek bravo Pitravu, m'għandix bżonn l-vot jista' tiegħek. jkun Għax-xorta illi dawn in-nies li mhumiex qed jivvotaw l-ewweltien għax qegħdin jistennew bidla fis-sistema, bidla fil-partiti, bidla f'parti ġdid. Ma ħanejlek min jistenna jiterra. Ħajibdlu għadġiġ partiti. Le, jiena ma naħsebx ħajbidluha, għalhekk ma nivvotax. Jien ma naħseb. Mill-argument naħseb li qed jagħmel il-fatt. Fimtix Qed nifmu l-punt tiegħek. Da xorta, il-kwota flok tkun ngħidu tal-MP ħa. Sewa, flok tkun 40,000. Tiġi 20,000, imma xorta sitt kretina ħajmorru. Iva, imma is-soġġeri. Jew sitt MPs. Di live. Le, da xorta sitt persuni ħajmorru hemm. Flok jitla bi kwota ta' 40, jitla bi kwota ta' 20. Eżatt. U nagħtu ċans imbagħad dak il-każ il-partit żgħar jitalla wieħed. Jekk jiena irvillat kontra il-partit il-kbar. Vota żgħar. Ngħid ħansib il-xi ħadd. Pereżempju, jekk jiena ambientalist, jien naf Arnold Cassuoli jew il-Minatolu. Jekk jiena fuq dak il-faxli u ngħid jinsib il-norma l-ewwel. Jekk jiena mdejjaq bil-kbar. Hemmhekk. U hekk inkun tajtu risposta. Hemmhekk qed tibda tieħu risposta. Hekk qed intihom risposta. Issa fil-Parlament aħna qed nitkellmu anke fil-elezzjoni ġenerali u sija fil-Parlament. Tal-kull elezzjoni. Issa jiena fil-Parlament. Ma ħanejlek ħaġa, aħna ninxew ħaġa fis-sistema elettorali Maltija. Aħna kulħadd maqdara, aħna għandna xi ħaġa li hija pjuttost aħna għandna dik li jgħidula single transferable vote li qiegħda biss Malta, l-Irlanda, Republic of Ireland, l-Irlanda ta' fuq, Queensland u xi wieħed mill-pajjiżi Baltiċi. Fejn inti ma tivvotax biss lill-partit, inti tivvota lill-individwu. U tista' tibdel. U nista' nibdel, jiena nista' nagħti numru wieħed aħdar. U numru 2 isfar. Il-numru 3 narġa l-aħdar. Il-numru u nibqa' sejjer hekk. U nista' pereżempju jekk il-partit tiegħi jitfali 10 kandidati, imma da m'għandix grazzja, m'għandix grazzja. Nista' nasal sa numru 1 biss jew sa 2 biss. Għalkemm dik li m'għandix grazzja spiċċat illum. Għax illum jekk inti m'għandek grazzja ma' mara, dik ħad titla' xorta fil-Parlament. Dika ma tantx tajba, vera. U aċċettaw żewġ partiti. Imma inti għandek dan il-punt. Sewa ġifieri aħna għandna vantaġġ. Pereżempju inti nagħtu każ jiena l-Ingilterra sewa, id-distrett tiegħi. U jien naf il-Tories. Jippreżentali dal-kandidat, jiena dak ikolli, imma jien m'għandix grazzja ma' dak. Jew jien pereżempju Labour Party Ingliż fid-distrett ta' Liverpool dejjem jitla' Labour hemmhekk għax Liverpool huwa Labour Party Ingliż. Imma jiena ma jogħġobniex dak, jiġifieri mentri Malta le. Inti mhux biss tagħżel il-partit tiegħek. Inti tagħżel anke l-kandidat. Kull vot jotta. Jena niftakar darba kontrattur kbir. Il-Mosta, 6 voti ma talax. Kien hemm azzjoni intrebħet bħażabbux biex titvoti. Ġifieri, ara x-saħħa għandu il-votant mal. Ma liġi jgħidli jiena għamiltuna vendikazzjoni tal-partit għax ma morx nivvota. Jenta f'xnejdlu bravo Pitravu. Dak issa jindunaw li ma morx tivvota ta' jenta għax ikunu jafu. U meta ġiġi biex tapplika xi ħaġa tal-għawżi, ħanara da ma votax, ta' ma ħajoħod għalli. Ma dik mbagħad hemmhekk issa dik ma assolutament ma naqbelx magħha. Inti jekk inti miżewweġ, minn tista' taqtam nieħrek biex tinkil mara ta' etta fil-mod polit. Inti l-arma li għandek 5 snin uża. Dak li tittamel, dak li tipprova ngħidlek. Jiena m'iniex b'daqshekk tifhimniex li jiena qed ngħidlek li s-sistema
politika Maltija, l-ġenna tal-artu. Ġifieri jiena min mhux qed imur jivvota nifhmu mhux 100%, 200%. Imma jista' jkolli din għax jiena naħseb. Bajna. Imma għandek inti din l-għodda biex tagħti risposta. Risposta. Mhux ma mhux nivvota, risposta intalla għal min għatol, jew il-normal l-ewwel. Hemm jieħdu xokk. Jina li għat Hemm jieħdu xokk. Il-partit mela, kif pereżempju, kif biddel il-partiti. Issa jiena sissa. Enti li differenti. Biddel il-partiti. Mhux tivvota. Jien imma mhux nivvota għax nixtieq li jkun hemm partit li jien inħossni komdu nivvota lih. Mela wara vota. Imma m'hemmx partit li ħossni komdu nivvota fih, u s-sentiment tiegħi qiegħdin iħossuh ħafna nies. Jekk minix kieku waħdi, jekk kont parti mill-5%, parti mill-10%. Però hemm dak il-kandidati kollha Marelli m'hemmx wieħed. M'hemmx partit. Waħda. Aħna qed nitkellem iktar fuq elezzjoni ġenerali, mhux iktar minn tal-Ewropa. Tal-Ewropa L-Ewropa naħseb jiena nisbaljaw ma jivvotawx. Jien mhux qed nagħmel indu ngħidu mela mhux qed ngħidu vvotaw dak il-kulur jew le. Għaxejn affattu. Jiġifieri jekk hemm wieħed Labour li mdejjaq bil-gvern, jien ngħidlu xorta mur. Vota. Imma vota li pereżempju dak il-Ministru li ma takx il-pjaċir. Inti teħx il-wan. Teħx xejn, ibdel. U din l-istess għal-nazzjonalisti. Aħna mur xorta u xorta mur. U pereżempju għax inti pereżempju għax trid il-dakkap u mhux liħor, u rija bil-li tagħti il-prefer. Ħana dal-vantaġġ aħna li ma nivvutawx biss il-partit. Ma nażlu l-kandidati. Ngħidlek dan il-preġudizzju li għandna kontra single transferable vote. Dan ġej. Ħanejt xi ħaġa sissa ma tkellimx politika, issa ħanejt kontra partit politiku partikolari. Dan ġej kollu tort tal-Alternattiva Demokratika. Dam kienu marru tajjeb ħafna fl-elezzjoni tal-1992, kienu marru tajjeb, diganar. Kienu ġabu 4,000 u xi ħaġa li kienet tiġi tiżjed minn kwota. Imma billi ma ġabuwiex f'distret wieħed, kienet imqasma ma' 13 il-distret. Bdew jgħidu mhix fair is-sistema tagħna, mhix fair, għax mhijiex strictly proportional. Għax qalu illi jekk inti ġġib 4,000 vot, mhux veru xejn, jekk inti ġġib 4,000 vot f'distret wieħed nagħdu każ jiena. Nagħmel Gozo Independence Party jiena. Għall-indipendenza tagħdex. U jiena nġib unkun pereżempju tabib. Sewa, tobba jġibu ħafna vot, għax jaraw ħafna nies u jkun tabib tar-ruħ. U jiena nitla l-aħħar wieħed mingħajr kwota. Tis possibbli. Jista' jkolli inti ġġib partit 1% biss u xorta titla. Jekk ikunu konċer. Imma l-alternattiva ilhom minn qabel l-1992. Bombardament psikoloġiku, s-sistema tagħna ġusta, għax ma jitilgħu xuma. Ara din daħlet fil-forma. Hija ġusta, hija għall-partit iżżar is-sistema tagħna. Is-sistema tagħna ġusta, is-sistema tagħna għamlu possibbli għall-partit titla' kważi. L-Irlanda għandhom is-sistema tagħna. U fil-Parlament hemm 7 partiti. M'għandhomx il-mentalità tagħna, ma. 7 partiti, mela l-mentalità tinbidel, mhux is-sistema elettorali. Xi trid inti? Inti dal-partit kbar qed jagħmluha diffiċli immens li partit żgħir isib postu fil-Parlament. Qed jaqbillhom, edu kif inhi. Dan biex iġġib 3,000 biex titlelet minn distret tiġġib 3,000 vot għalkemm diffiċli għal partit żejt. Mhux impossibbli, ma diffiċli. Imma mbagħad ngħidlek, imma mbagħad għandek vantaġġ ta' għax għandek l-ingovernabilità ta'. Il-Ġermanja għamlu threshold tal-5%. Għax ma jistax ikunu kull min iġib ġiex voti ikollu. Malta ma ġibġiex voti, jista' jkun postu fil-Parlament. Bdin tan-nisa veru. Nisa tan-nisa tan-nisa. U da qablu żewġ partiti. Imma tan-nisa għaġġiex partiti bistot, Jiena naħseb dik il-koħat għatu kollha taqta.
Jien naħseb hekk jaslu sal-Ewropa, naħseb li Jien naħseb kawża kostituzzjonali. ma jridu taqadi. jien kelli Naħseb. kelli intervista ma' Li hija għandu raġun Kassola. għax dan u xjaħħa u meta mistoqsi dan u xħaj kompli għalej l-Ewropa għal jiena ma ħankompli xejn għax laqdiet tan-nisa ta' Malta. Daw ħadd minnhom oġġezzjona għal ġiex partiti għal malek iridu issa ikomplu huma u għandu raġun. Da joqgħod jiġġiela għalihom. Din hija ġusta. Din hija ġusta, din inti għax aħna il-Republic of Ireland għandhom eżatt is-sistema tagħna. U jarġa' hemmhekk f'ċerti distretti iżjed diffiċli minna biex ittalla MP għax għax aħna minn kull distrett intallaw 5. Mentri f'ċerti distretti l-Irlanda jtallaw 3. Mela l-kwota hija ikbar. Il-kwota dejjem tinħadem. Kemm għandek kandidati? Plus ġifieri 1/6 plus 1. Hekk tinħadem. L-ewra. Ġifieri inti tiġġib mill-inqas kważi 70% unijiet imma mbagħad għandek il-wirt. Għax il-wirt jista' jiddependi ħafna. Darba attart Montalto x'kien? Kien tal-MP tal-Labor. Sewa, u waħda mitzi kienet għaddietu flunijiet. Ma bad bil-wirt. Ġab iżjed. Għax kien fuq. U tala iżjed, ġifieri jekk jiena rrid noħroġ għall-elezzjoni nibdel ismi u nagħmlu Aaron Abela ħalli niġi ejjej u niġi fuq. Mux per eżempju l-argument li Zak Zammi, l-argument li qed jagħmel il-fader huwa Jiri li t-timbidel, jiri intom inti u ġurnalisti jew xinkom, intom edukaw in-nies li uruhom il-potenzjal ta' sistema. Mux tgħidu kontrija. Jiena għalija, in-nies mhux qed jivvutaw qed jibgħatu messaġġ. Il-messaġġ hu irridu partit ieħor. Ħankellmu nitkellem straight. Jien nemmen li hemm bżonn jidħol partit ieħor. Issa biex partit ieħor jidħol fis-sistema, irid ikun hemm l-ispazju, jgħid jiena għandi ċans, naqbad daw 35%, u jekk jirnexxi daw 35% li mhux qed jivvotaw, nattakka f'dik il-faxxa u naqbadhom miegħi, mela jien għandi ċans. Issa, mhux bħal qabel, għandi dik il-5% biss ma tivvotax, issa għandi 35% u dak huwa l-messaġġ li qed iwadbu daw in-nies fil-pjama tiegħi, jekk huma daqshekk intelligenti li qed iwadbu l-messaġġ. Għax dak il-messaġġ li qed nifhem. Jekk fimtek sew. Jien lesni nivvota. Inti wieħed minn dal-35%. Kif daqqa waħda jiġi il-Messija, il-Mahdi, divin Messija li għamil il-partit? Jek nivvota. Nivvotalu, uħallina. Nivvota. Nivvota zgu. Pero, Mario, il-sistema kif edallum li qed jgħid il-fader naħseb huwa li qed jgħid għalmenu ibdlu n-nies. Fis-sens, jekk għandek deputati. Ejja ngħidu il-kummedja. Il-kummedja naqax fader. Il-kummedja li għamlu f'Taġan Paul Sofija, jiena li bir-rispett kollu da, jiena li dak qasem wieħed minnhom li jiswa Karlin fil-Partit Laburista. Voldri mhux ħan iddejja. Navvotaw hekk. Issa jiena almenu kieku ħanerġa' nivvota l-Labor, nivvota l-kandidati ġodda. Almenu m'għamlux dik il-. Mela, issa ħanitkellmu x'għamlu l-partiti fil-każ tal-Covid. Fil-restrizzjonijiet. Fejn kienu daw żewġ partiti? Fejn kienu daw żewġ partiti fil-restrizzjonijiet? Fejn kienu meta jemmort naqra litri l-nies qegħdin iwaġġaw bil-vaċċinu kelli n-nies irdu jitkellmu magħhom ma kienhom kien daw in-nies. Issa titkellmu individwalment, jellek iva. Imma inti fil-Parlament kellek iċ-ċans kollu turina kemm inti raġel. Imma dawn naqsu kollha. Ullu jinsa l-lum li nistenna l-apoloġija miż-żewġ partiti. Mhux inbilli l-Partit Nazzjonalista ħareġ tard jiftaħar li issa neħru s-sozzjonijiet u ħareġ naqra tard għax għalija kien għaxxir tal-voti. U nasab għal kulħadd kien. Fejn kienu? U li għamlu apologija pubblika għal dak li għamlu f'dawk it-3 snin. Sija l-Partit Laburista u sija l-Partit Nazzjonalista, għax il-Partit Nazzjonalista qabel ma dak li għamlu il-Partit Laburista, anzi il-Partit Nazzjonalista ried iktar għax kien hemm ħabtarijiet illi jagħti l-direttur tas-saħħa id-dritt ta' emerġenza pubblika. U kien għala Bernard Gregg din, li kieku kien emerġenza pubblika, taf x'in jiġri. Dik manda kollox il-Superintendent tas-saħħa. U dak li rrid jagħmel Bernard Gregg. Kien jisimha. Charmaine Gauch. Ġifieri jiena qed nistenna apoloġija minn dawx partit, darbija ma nivvotax. Għax jekk ħadda ġiġi l-istess ħaġa dal-pajjiż ħaġa nsibu l-istess restrizzjonijiet. Il-bani dawn qatt ma nista' nivvotalhom. Qatt.
Issa. Jisu bħall-Angelus. Le, ekku. Jew dak tiftakruh l-avvisa tal-mejt. Ma dak jarġa jiġri, x'ħajġri? Le, inti x'taħseb li jiġri? Jarġa jiġi virus palma kien il-Covid. Ejli, x'taħseb li ħajġri? Jaqblu ġiex partiti taħseb li jagħmlu l-istess palma għamlu? Tajjeb ukoll ngħidu li daw qablu wkoll biex il-ekonna. Imma ħanejlek. Għax kollox jaqblu. Bil-ħażin kollox. Mario, le, right. Le, imma il-virus u l-bakterja u l-bacillus u biex jaqsam. Ma sistema elettorali. Għax dawn jimxu mal-linja tal-partit. Jiena mhux qed nitkellem fuq id-deputati, għax id-deputati ħafna minnhom huma tajbin. Imma m'għandhomx il-gazz. Palma ħan nitkellmu ċara. Palma kien is-sinku ta' Gżira, Konrad. Da għam, u sabbat saħ. Għallu xie firta ta' minn fuq bil-romblu. Kiku kanna, u jina ċert, perswad, illi ku dal-bniedem joħroġ għall-elezzjoni ikollu ħafna nis waraħ. ħafna nis waraħ l-esti jappoġġjaw. U jien, naħseb Darba. Anke nitkellmek straight. Meta fl-2008 kien hemm dik il-kriżi finanzjarja fl-Iżlanda. U kienu falla kull pajjiż u fallew il-banek u hekk. Dak kien ħareġ wieħed. John Gnar, ma nafx kif tgħidu eżatt ismu bl-Iżlandiż. Le, kien ħareġ għall-elezzjoni ta' sindku. Ta' Reykjavik, il-kapitali tal-Iżlanda. U l-partit tiegħu kien jismu Best Party. U kulħadd iwaqgħu. U kulħadd jirridu kolaħ. Jirrida minn dat tip jiġifieri li besta Darth Vader u Father Christmas, ta' ġifieri da il-weddit tiegħu pereżempju li jġib il-polar bears fl-Iżlanda. U hekk, jiġifieri da iżjed kemm ikunu ridikoli. Da iżda taf li rebaħ l-elezzjoni. U sar sindku ta' Reykjavik. Kenna l-Beppe Grillo li ta' Kif biex irrid ngħid? Beppe Grillo, Zelensky x'kien? Mux komedian. Issa. Il għadu kif tala il-president tal-Arġentina, Kaxxaġen, bitċejn. Farrajt, iħor. Ġifiri, inti jek trid tagħmel, ġifiri, għandek da, mela noqogħdu aħna Malti, l-Ingliżi kienu jgħidu għalina. Malti is gem. Eddit gerger. Dini, gerger biex ħaġa. U jena nemmen li babla gerger xi ħaġa. Però li qed jgħid il-fader daw li semman nies kollha li qed fil-verità. Possibbli m'hemm ħadd hemm jien nafhem dik hemm Sandra Gawci jew da. Sandra Gawci ma nivvota laqas mejjed. Lejdi joġobni, anka votajt ejdi. Mux jistan nivvota ejdi. Jena etnejt. Jek daw. Lejdi, jem nis validi f'lejdi. Jek daw, jek imdejqin bil-żewġ partit il-kbar. Hemm iż-żgħar. Ma mhux ma tmurx. Imma ejdil minn nivvota nek għalfejn. Ejdek ma nagħmilx. Ejdil minn naħseb. Semmejt li Sandra Gawci. U jien qed Sandra Gawci ma nivvotalix. Asmejt għaxiex. Għadi taqbillek mal-abort, taqbillek ma' ħafna drittijiet. All right. Dawn. Imma kif nista' jiena ġibtilek bħala. Huma jasulhom drittijiet. Jiena mhux dritt għax jien ġibtilek bħala eżempju. Iva, ma jien qed għalfejn mhux nivvotala. Per-eżempju, issa ejdlimi, u nejdlek, għaxina bil-fors. Bil-kem ma kienx zballiet Sandra, għax issa ma għamlu klip u jedu. Sandra Gawci. Għasemmu, normal l-ewel, imma nivotax normal l-ewel. Għax naraħwis kontra in-nies li huma ta' Carnegie School, ma nivotalux. Issa, għammi ma jaqbex miegħi. Jena għalija, ma nivotalux fuq dak il-prinċipju. Ilek taf xistajlek, Mario. Anarkist, forsi? Le, xorna bil-maqlub. F'dak iż-żmien ġesu qal lin-nies din il-parabola. Kien hemm wieħed li kellu 5 talenti. U taħ 5 talenti, u ħaddem 5 oqra oħra. U kien hemm wieħed li taħ 3 talenti, u ħaddem oqra 3 oħra. U kien hemm wieħed taħ 3 talent. Talent wieħed. Għal-ħammur naħbih jiena. U ma nużax. U mar il-Sinjur għallu il-talent li tajtek inti. Għalix ma ħaddimtux. Għallu għax bżajt minnek. Imma li ħarta faw il-bank. Sawa, imma li ħarta fil-bank. Namel faw il-bank. Inti taħk il-vot.
Nitfaw il-bank. ħafna biża u da għax ma ħadd kapaċi u ma sajt. Le, jiena Qed qed tagħmel nitfaw inti? il-bank. Qed ninvestih il-vot. ċet tinvestih inti? Daħallejtu hemm għall-laqbut ta' trab. Qed ninvestih billi ma nivvotax. Għax qed inqajjem nies oħra li qed jgħidu għaw ċans nidħol. U validi. qed paxxiju inti qed tgħid kontra l-establishment u għandek raġun għax ir-rabja tiegħek ara taħseb li mhix tiegħi wkoll. Ara taħseb li mhix ta' ħafna nies. 100%. Imma bli qed tagħmel qed paxxihom u minn għalik li qed tinkihom għandek monita. darba ħanejlek, darba kien hemm wieħed. Missa ngħid fejn il-parroċċa u kellu ġlieda kbira mal-kappellan. Ma jistax għalih. Għalli tant ma nistax għalih, faħda, għalli meta naraħ ġih minn hawn immur minn hemm. Ma nifilħux. Qedlu ħanejlek x'tagħmel. Qedlu 10 il-leħja. Aħsel wiċċekom x'ċarek iżjed libsa pulita u meta tkun il-pjazza. Buongiorno kappillan, reverendu, hekk tittamel. Leta, ma nara, ma kif nara, ma nifilħux. Qedlu għamel sforz. Ġi xarejn wara. David, hekk għamilta, u ħadmet, qedlu x'xarajiet. Għamilt kifet li inti wara. Għalli kappillan kif kien niżel it-taraċ kif rani għalli tant fixkel li waqgħet taraċ. Pjaċira xwaqa. U kelli murnejnu jien. Juri xirrit ngħidlek Marju. Ġlieda tħol għaliha, ġlieda. Mela, x'qed tiġġieled inti? Inti tgħid lin-nies tmurrux tivvotaw. Jekk temnu li għandhom bżonn ikun hemm it-tielet partit, ngħidu Inti tgħid lin-nies tmurrux. Ara jien minix qed ngħid li min marx jivvota. Qed nitfgħu l-infern, taħseb li mbagħad wara kollox ma waqgħetx id-dinja, ma waqgħetx id-dinja jgħidu l-isfijiet biex imorru nivvotaw. L-isfijiet dejjem ħarġu pastoralijiet qabel l-elezzjoni u jgħidulna oħorġu votaw huwa dritt u dmir li tivvota. Dik kull elezzjoni. Ma jiena taf xejn saqsija. Taf minn ma miliex din. Taf minn ma miliex bil-isfijiet kollha għandna. Intom tiftakru Giuseppe Mercia, naħseb Gonza ħadd ma jif. Giuseppe Mercia, Paolo Cremona u da, min taħsbu ma miliex minn dawn it-tlieta. Le. Min? Cremona, le. Da xikluna. Da xikluna fl-aħħar elezzjoni ma ħarix pastorali. Mela għamel sew. Għajjem dan il-punt. Għanna wieħed mill-kummenti u naħseb fil-verità huwa feeling ta' ħafna nies. L-żewġ partiti li għaw il-kbar saru f'ħafna ideal l-istess u f'nej liberali. U mawx donnu xi ħaġa lej l-lemin. Daqet jgħid dak li qed ngħid. Taħseb għalhekk Audi ħafna nies ma jridux jivvotaw. Minnu Merkim? Raymond Ambrogio. Naqbel ma Ambrogio fuq din. M'għandix. Imma x'inhi s-soluzzjoni ma tmurx? Is-soluzzjoni għandek monita. B'żewġ usuħ differenti, all right. Imma għandek l-istess monita. U dik il-biċċa xogħol li għandek il-politika llum, l-istess monita b'żewġ usuħ. Mela immur innaqleb l-imqallem wiċċ. Ħansib l-istess ideoloġija. U dik li għandna. Imma din fl-aħħar ma laħar tafx isna. Għalhekk ridu monita oħra. Ridu monita oħra. Ħalli jkollna monita oħra li hija differenti minn dik li għandna. Iġġiex partiti huma l-istess. Forsi d-differenza li hemm. Li m'hemmx korruzzjoni fil-Partit Laburista. Ma fl-ideoloġija l-istess. Mario, ma naqbix miegħek. Laqas il-partit u minnu mill-kbar fih innifsu mu l-istess. X'għadda Marko? Għal fuq u daħħam billi jgħidu, dak għalli fuq il-ċentru ċelluka, u ċentru sinistra. Partit li għanna nħarsu, lejn. U daħħam billi jgħidu, jena taf xejdlu l-Demarko, il-ċentru sinistra ta' fenteħel ma ta' sal-but, ta' Umbat mal-arti t-seċedu, mura ranna duru l-għala ċiċċanma. Imma tafax qed jgħidlek, imma tafax għax qed jimraħ illi jem qiegħda d-daqqa. Dan bħal meta aħna il-Knisja nagħmlu s-sinodu. Imma isma' da wieħed konferenzi daw fl-aħħar mill-aħħar. Ma tagħti każ da. Inti tiġi l-elezzjoni ma tivvotalux. Jek naraw il-manifesti li jiffirmaw. U l-manifest l-ewwel ħaġa li jarmu l-manifest.
fil-dana. Ma tivvotax tivvota, tivvota għax joġobni dak, joġobni liħor. Jena narġa' ngħidlek, hemm ħafna nies validi fil-partiti fit-tnejn li huma. U pereżempju semmejtlek il-Konrad. Ara, Il-Konrad Manxie. ejjew Konrad Manxie mhux fil-Partit Laburista kien. Imma sabbazzah. Kieku konna 10 jew 20 hekk, żewġ partiti. Ġifieri, Mario, daqshekk is-sitwazzjoni Malta disprata. Disprata. Illi Malta disprata u ktar ħajżidu nies ma jivvotawx. Sakemm ifaqqas partit jista' jkun miż-żewġ naħat. xi Gerd Walders hekk ta' Malta, jiġifieri jew xi Beppe Grillo hekk. Jiena nemmen li ħajkun hemm moviment. Eh, U da ħajqalmu l-moviment, il-partit daw in-nies li mhux se jivvotaw, non-voters. Issa, xi ħaġa oħra, domanda oħra. Iż-żaza. Lejn l-ekottomizmu. Iż-żaza. Qabel magħluk. Il-ekottomizmu. Inti Inti l-għalqax titfalla mhux id-demel biex jikber il-ħaxix, biex jikber il-tajjeb. Ma titfallix, le. Hekk għandna bżonn issa se nitfgħu id-demel ħalli jikber it-tajjeb. Jidher ukoll ċar li Ħaxix salva. hija problema kbira li għandna żgħażagħ ħafna qed jitilqu mill-pajjiż u jridu jitilqu mill-pajjiż. U donnu daw interess fil-politika m'hemm xejn. Issa daw fl-aħħar mill-aħħar huma l-futur tal-pajjiż. Naħseb hemm interess fil-politika, għalhekk qed jitilqu mill-pajjiż ma kien naħseb. Imma mhux ħajkunu għaw, daw mhux ħajvvotaw. U Le, mhux se jivvotaw, imma jitilqu ħanejlek għal jitilqu. Mhux waħabba l-politika ta' le jien ngħidlek interess fil-politika. biex tixtri biċċa flat, bit-two bedroom Imma flat, mhux il-politika. bidejn u Imma mhux il-politiċi ġabuna f'dak l-istat. Fl-aħħar mill-aħħar. Imma rridu Mhux jara l-futur daw, dik il-vera daw ma tihomx tort. Għal 250,000 ledda ma biex Imma tiddejjen. intom allura xi tridu Nord Korea xi tridu? Le, rridu xejn. Rridu partit. Jem miegħek naqbel issa. Jiena rrid partit. Kien hemm pajjiż fil-flies. Jiena ma nixtieqx, isma' jien ma nixtieqx ma nivvotax għal dejjem. Tifhimniex ħażin, jiena qed iwassal messaġġ billi ma nivvotax. Bħallu tistenna l-messija. Le, ġifieri ma jiena rrid. Għadni ċajda. Le, imma jiena rrid li jkun li l-potti qed jisimgħu nies li huma kapaċi u ħafna nies kapaċi validissimi u Malta. Ikollhom il-gazz li jagħmlu partizzju. Illi lin minn dawn il-ġiex partiti għaqda waħda. Il-partiti narġa' ngħidlek mhux lin-nies li hemm il-partiti għax huma kapaċissimi, hemm ħafna kapaċi u kellna hawnhekk. Jiena l-appell tiegħi huwa. Anka jekk ikun one party state. Mbagħad ikunu storja oħra. Dak kien hemm pajjiż jismu Turkmenistan, kien wieħed mill-eks Repubbliċi tal-Unjoni Sovjetika. Mbagħad wara l-1990 meta sfaxxat l-Unjoni Sovjetika wara Gorbaċov u mbagħad tala Jensen u Xoljewa, dan kien l-indipendenza għandek il-Kazakistan, Uzbekistan, Kirġikistan, wieħed minnhom huwa Turkmenistan. U kien hemm wieħed Niyazov, da. Miġnun perfett, da. L-ewwel kien komunist, u f'daqqa waħda sar Turkmenistan u da, insomma, li hu Turkmen, ġifieri. Għamel statwa tiegħu innifsu tad-deb rotating id-dur max-xemx, da miġnun, ġifieri ħallil saraq kull men u kien jorganizza l-elezzjonijiet. Mela l-elezzjonijiet tiegħu kienu it-turnout 99.9%. Alla jbierek. 99.9%. U voti favorih 99.8%. U biss ma jibqax nifsu naħseb jien. Kif mitu fl-2000 u xi ħaġa u kien sar wieħed Berħimanadov xi ħaġek. Kienu għamlu elezzjoni. U kien hemm 6 kandidati, però kollha tal-partit il-kap tal-oppożizzjoni. U fl-ewwel elezzjoni kien ġab kien l-istess it-turnout xi 99%, kien ġab 89 kważi 90%. Alla jbierek. U mbagħad kienet saret elezzjoni oħra u ġab 97% Mela, ismani xirrid ngħid, nagħtu każ jien Turkmen. Jien. Hemm sitwazzjoni disprati iżjed minn hekk żgur, ta' pajjiż dispratu. Ġifieri mhux Mario Camilleri u Malcolm irridu biex jipprotestaw. Taf li anke hemm kieku jiena mmur nivvota.
Ankemm immur nivvota jien. U ħanejdlek għala. Għax dawn in-nies jaraw dil-karta. Ara, wieħed kontrina. U dawn nies paranoid ta'. Dawn ukunu, dawn huma nies. Min kien il-kontri fiċċu jisparaw. Imma nkommut martir tibżax, jien għandi stonku. Dawn huma nies paranoid, daw bħallew l-għenin insara, jien min issa naħraq inċens lill-imperatur. Laqqas jekk jien waħdi wieħed minn 1000. Jien mhux sampaxxik. Jien mhux san ma nivvotalek. Jien anke kieku elezzjoni tannejk bħal dik. Xorta mbur jiena. Issa għalla ħares Malta daqshekk, jiġifieri ġibtlek eżempju prattiku. X'inha naħseb aħna eżiet nixbħu l-każ tal-Iżlanda jien milli ta' Turkmenistan jew inkella laqwa waħda, x'inha nħobb insegwihom l-elezzjoni, per eżempju l-elezzjonijiet Amerikani u hekk. L-elezzjoni interessanti ta' l-elezzjoni Amerikani inti tista' kandidat iġib maġġoranza ta' voti. U xorta jitlifa elezzjoni, ġrat, milux. Bush hekk kien rebaħ, Al Gore kien ġab iżjed. Bħala popular vote. Clinton hekk ġabtilha, popular vote ġabet iżjed minn. Għax huma sistema ta' Għax hemm sistema tagħha ġifieri. Anka l-Ingilterra dik ġieli ġrat. Per eżempju l-Ingilterra bil-first past the post. Ħadd ma jġib 50% ta' maġġoranza assoluta. Ħadd. Jkunu bejn 32 u 45%. Imma jkollhom maġġoranza kemm trid fil-House of Commons. Jiġifieri nies tibda nsemmilek sistemi elettorali mnejkin iżjed minn Malta kemm trid. U xorta mmur jien. Xorta mmur għax inti ħafna nies tinsih barra Malta għas interessom, il-terna tkun veru bax, ġiviri. Imma, il-punt huwa ġiviri imma laqwa waħda doġbok li l-għdi. Meta kienem kas fil-Liberia, kienem Charles, xkittoro kien jismu King. Da ġab 134,000 vot. Mentri registered voters kien hemm 15,000. Għara jista' ġikun, jivri da rebaħ da, b'xi 1000%. Ġifieri ara kemm babis fil-voti. Anka dik Mario mur nivvota jien. Għax meta huma janalizzaw, ara wieħed kontrija. U dik tkiddu. Anka għal dik biss jiena. Naħseb il-punt tiegħek u l-punt tiegħu li aħna 35% u kemm hawn. Qegħdin inkiddu l-iżgħaġ partiti. Enti suffara dak taf x'għamillek darba ħansemmilek ieħor. Eżempju ta' kappilla darba kont. Qed taħseb l-iżgħaġ partiti fil-preżent. Mhux qed ixommu li ħajkun hemm ħajtħollhom xi ħadd għal dak il-35%. Inti taħseb li żewġ partiti jinkiddu għax 35% ma jmurux jivvotaw. Suffara dak jorku idejhom. Imma jekk daw iż-żewġ partiti. Jgħidulek, ma jgħidulek xek, imma jekk jgħidulek kemm aħna dispjaċuti. Imma jekk ikun hemm. Ħanġiblek eżempju ieħor. Darba kont viċi ma' kappellan. U dak kellu xejn mal-isqof. Għalli jiena nqiedu ta' nirriżenja. Inti irriżenja. Ħalli da. Ara da rriżenjali u hekk. U għamililu ħabbara u hekk. U jien mortet, xil torok għamilt. Għalli dak ma jaċċetta, għetlu bil-maqlub. Għetlu dak jaċċetta r-riżenja. Jgħidlek, dispjaċir kbir, naċċetta r-riżenja tiegħek. Kif titlaq mill-uffiċċju, uħorġu xampanja u niċċelebraw, għax ħlist minnek jiena, mingħajr ma kelli bżonn inkeċċik. Għetlu isma' minni, jarġa' xempillhom isma' jiena ġilt u ħanirtira r-riżenja. Ħalli hu ikeċċik, mela titpaxxi ħint tir-riżenja. Imma naħseb. Għadil l-istess. Il-messaġġ. Jek darba kien hemm wieħed, da każ vera.
Daqqas vera, ħanibda ftit iċ-ċirkustanzi, għax għal-ewwel ma qalulix f'każ ta' qrat. Ma jiena xi ħadd li għal jgħidi li hekk. Nħossi li għandi nipproteġi l-dan tiegħu. Għalli jien weduni appartament tal-housing. U ma tawli, kemm trid Velu. kemm trid eluf. Elufa bħalissa. Kien hemm iweduh pensjoni. U diġi x'naħat jagħmlu għata. Ma nkunx partiġan. Mela. Da, għalli ma mmorx jien vota, Għetlu tafala ma jtawlekx l-appartamentat, waħda minnom għax mandomx, għax ma bnewa. Għetlu ma waħda minnom, waħda raġun l-ħra tafala, għax ma votajċ. Għax għakka jgħidu, ħanara minnu votali. Ma nanti għal minnu votali, ma li lek. Jew tu għal il-ħaj votala. Mela, ġifiri, jekk inti minalik li għax ma votajċ, għetintijom risposta ta' ma baħnar. Ma daħni, psikologikament, ma daħni. Jgħidlek, darba tan-nar. Darba tan-nar, kellhom. Ara, Mario, jena naħseb ikbar minnek jien. Ma jena niftakar elezzjonijiet. Meta kienu jivvotaw. Nord Korea, 97%. Mela, kien joħorġ kważi Kolħat kien Ma joħorġuhom xjuħ Mux l-ura ħafna, 2013 ġiviri u lemma U lejnet nejti fil-sebajnijiet u fil-disinijiet, over 90% jħorġi votaw. Imma fil-sebajnijiet kienet ħafna isjek. Pratikament, kulħadd. Ma over 90 kienet ġiviri. Ma pratikament, meta kitib li joħorġu 98%. Meta kienu joħorġu numru profanejdom bil-Malti. Meta kienu joħorġu 98% tan-nies, il-politiċi kienu jagħtu kasom iżjed lin-nies. Minn meta issa li qed joħorġu 70. Imma issa l-messaġġ. Mela, meta darba minn tof. Issa biex minn tof ħatma kien jgħidlu bżiqtuni. Meta darba minn tof kien sa jagħmel xi ħaġa tan-nar fuq il-mortali. Kienu marru ta' wara l-mina. Kont nivvotaw. Kienu marru ta' wara l-mina. U eddew. F'sija bidilha d-deċiżjoni. Tan-nar. Biex ma jitlif xerba. Ġifieri il-podaw eżempju wieħed. Ta' eżempju wieħed biex nurik. Issa mhux qed ngħid jekk hix tajba jew le, għax għala ħares kull lobby li għaw għal-interessi tiegħu. Jien naqbel miegħu, ġifieri, naqbel miegħu. Mario f'ġeħalin. Ma naħlaq polemika biex nsemmi eżempju. Ġifieri il-punt huwa kienu jagħtu kasu meta kien jivvota kulħadd, meta kien jivvotaw bħal Nord Korea 99%, kienu jagħtu kas kull qajma u kull aħ. Illum kienu ħafna nies fissati għall-politika. Illum meta konna fissati kienu jagħtu kasu. Meta aħna l-antik noqogħdu maqdruh. Kellhom affarijiet. Kellhom żmien il-ġaħan. Mela. Il-ġaħan, bil-rispett kollu. Meta. Ma kienu ma ħanejlek dak. L-abolist twelet, il-gelb żug. Il-gelb żug ġal-bandiera. Għadak laqqas tlajt teenager, tkun diġa laburist, għas taf minnu minn tof. Jaw kella, medax minnu borċu li fi, jaw minn kienem, jaw bil-akadami. Ġivi diki, brainwashing. Kellom affarijiet żiena. Kellom affarijiet. Meta tisma' bniedem jgħidlek għalija l-ikbar ignorant. Jiena demmi nazzjonalist, demmi laburist. Jiena m'għandux. Tagħmel li x'jagħmel il-partit m'għandux. Il-punt huwa meta kienu jivvotaw kulħadd kienu jagħtu kasom lin-nies. Illum meta mhux qed jidejjem joqsu, qas jagħtu kasom. Qas jagħtu kasom u jiffindaw dal-ħafna diskors. Jinnek qed jagħtu kasom. Nagħmlu żvilupp sostenibbli holistiku. X'inhu da? Ġi tfisser biex jgħaddik bil-minajn il-labra da. Illum Jiġifieri jgħadduk biżi. Jiġifieri min għalihom li għax ma jmorrux jivvotaw ħajati kasom bil-maqlub. Mhux xorta mhux jagħti kasom. X'in jitla' fil-gvern? Min jagħti kasom il-votanti? Min jagħti kasom?
Jgħadu kasek, meta ma min? titlax. Min? Forse x'jagħtu kasek? Jgħadu kas jitla l-ewwel. Dur l-ewwel, Jgħadu kas jitla l-ewwel. Inti taħseb li ma jkunx xokk politiku, bħalma ma kienx xokk politiku. Vindikazzjoni politika, vindikazzjoni ħajamlu vot ta' vindikazzjoni. Bħalma ma kienx xokk politiku tal-Olanda. Imma xokk politiku. Ma jgħadu kasek. Xokk politiku, daqshekk, u x'ħajġri? Missa Le, x'ħajġri? Imma minn tal-menu l-iżvok ħattu. Iva, ma sa jiġri. Vodajna l-ewwel daqshekk. Mela qara. Bidla, x'għamel il-pajjiż bidla. Imma Kull ma minna tajna vota differenza, id-differenza bejnu u bejnek taf x'inhi. Aħħar mill-aħħar taf x'inhi. Li jiena għandi t-tama u l-isperanza. Le, jiena ma tax. Le, anzi, bil-maqlub. Jiena qed nittama li dawn l-ammont ta' voti li mhux jivvotaw, ikun hemm parti ġdid. Imma qarajt Mario, ħanejdlek li qed jgħid Mario. Da Gert Wilders ilu joħroġ għall-elezzjoni, naħseb ilu 15-20 sena. Fl-aħħar ġabba żewġ. Issa ġabba żewġ. Kien hemm nies bħalek għal dawn l-aħħar 20 sena dejjem jisu jiżdiedu jgħidu ma forsi jiġi partit. Fl-aħħar kellhom jaqgħu għalih. U naħseb taqbel jew le xokk politiku ħajkun hemm. Ħaduh. Ejjex oħra dik dejjem ma xokk politiku aħna nitkellmu fuq livell Ewropew. Għax aħna l-Ewropa. Għax meta ma l-ewwel ħammorru f'livell Ewropew. X'ħajamel l-ewwel fil-livell Ewropew? Għedli. Xejn. Imma jiena l-messaġġ tajtu. Jekk inti jekk ifarrajt ivvota l-ewwel. Jekk inti farleft ivvota Sandra Gaw. Imma l-messaġġ tajtulhom liż-żewġ partiti l-kbar permezz ta' protest vote. Inti ċettejt. Jiena l-ewwel net l-ideoloġiji nitfaħħom ġażibel. Għax din ħanqbaw seri jiena light u jiena left u jiena ċentru. Jiena għalija l-ideoloġiji għax jiena hemm. Ismilna ngħidu kważi sija, qed li xlet kwarti. Isma' jiena hemm prinċipji naqbel max-xelluk u mal-lemin. Jiena ngħid li jiena għandi partit minni komunist. Għandek partit minni komunist inti jew m'għandekx. Jiena naħseb dak kien hemm antropologu Jeremy Boseven. U kien qal li Malta għandna dik il-familjel tal-familji xaħam sejt it-tieni kelma. Niġbet l-familja. Veri Malta, tribujiet għanna. Tribujiet għanna, jibdew it-naqsu. Imma xorta ma narax alternativa jiena għal-sistema demokratika tal-elezzjonijiet. Hija achievement kbir tal-Oċċidenti illi ħaduha fid-dinja kollha ħadd ikkupja. Jiġri ħasra li ma nużawiex, mhix qed ngħid li perfetta ta' xejn affattu. Għax ħafna mill-gwaj li għandhom is-soċjetajiet oċċidentali huma irrilevanti mill-elezzjonijiet, huma dekadenza morali, tista' mhux tagħmel iżjed sistema perfetta. Semmejna l-far right u l-far left. Għax inti semmejt. Dak żgħira. Il-far right u l-left. Jiena nasal naqbel biċċa ma' Mario li naħseb illum il-ġurnata hemm iktar issues wieħed li jista' jiddiskuti milli toqgħod tgħid għax jien tal-right u jien tal-left. Jiena rajt klip ta' Sajru Sengerel li kieku da ma rafx leħnu. Nejtara da kandidat tal-far right. Għax da beda jgħid. Ma fl-istess nifs qed jgħid immorru le xellu. Żgur, fl-istess nifs da jgħid immorru le xellu. Imma beda jgħid issues da li nsemmu normal l-ewwel ilu jgħidu 20 sena. Li għaw ħafna bini li l-ambjent inqeret. Ma isma li għaw ħafna bini u l-ambjent inqeret. L-alternativa demokratika la tgħidu żmien. Kassola jgħidu jgħidu żmien. Però ma jistax ikun fl-istess nifs jien dal-argument għamiltu miljon darba. Trid iktar nies ġodda l-pajjiż, m'għandekx ixju kemm jidħlu nies u ma trix bini. Feħa joqogħdu fuq il-baħar. Waħda mal-oħra ma treġix. Fimni pempju argument li naqbel miegħu mal-alternativa demokratika jien essaċ naqbel ma ħafna affarijiet li jgħidu ma naqbelx essaċ ma kif issa ħadu l-pożizzjoni tagħhom
lejn l-estrem xelluk. Però da beda Però tkellmu. L-oli ta' Tkellmu fuq il-bini l-oli. u li għandna bżonn. L-oli. Għandna binna ħafna mhux intużat. Le, ma Ġifieri fimni, tkellem min tkellem? tkellem ukoll fuq Nitkellem. l-oli tal-ħajja. Għandna bżonn il-bini. L-aqwa elezzjonijiet imma tan-Nord Korea. Taf in-Nord Korea jagħmlu elezzjonijiet mhux għad-dinastija Sung għal Kim Jong-un dak ma jagħmel dak President. U dak għal-ħajtu. Għal-ħajtu. Imma għal xi tip ta' gvern li għandhom jagħmlu elezzjoni u jkun kandidat wieħed għal kull distrett. Tivvota jew favur jew kontra. Wara kemm elezzjoni skużi taċċajt. Mela, jekk inti favorih, tivvota f'dil-kaxxa. Jekk inti kontrih, tivvota fil-kaxxa. Allura da jafu inti. Le, ma per din li semmi Melkim. Le, mhux hekk dawna. Jien anka dik imur. Le, ma U nivvota favorih. U fuq il-karta tal-vot impinġi blandun tal-lejt. Mhux hekk. Lok xi ħaġa oħra. Imma dil qed isemmi. Fibni. Ekku. Anka dik imur jiena biex meta Secret Service ta' Nord Korea taraw da kontrina. Ħassru, ma tmorru tagħmlu l-vot. Dak il-każ tal-Nord Korea ma ta' Malta le. Għal dawk li Wan kbiru sabiħ. allura għal dawk li qed imorru jivvotaw Malta u ħassru l-vot. Għax dawn jibżaw illi palma qed tgħid. Taf li naqra aħjar minnek li ma aħjar minni, aħjar minnek. għax huma kawwar. Għax huma kawwar dawn. Però kieku jiena. Huma kawwar dawn jibżaw mill-politikanti palma qed tgħid. U lex kawwar dak ir-rabjati. Huma kawwar għax huma qed imorru hemmhekk biex mbagħad jistgħu xorta jistgħu jaħarquhom. Xorta jistgħu jaħarquhom. Meta jiksru l-liġi għax inti mhux suppost toħodlu ritratt il-vot, mhux suppost. U jagħmlu sew. Jien nista' nieħu ritratt. Jagħmlu sew li ma joħdulux għax imbagħad nistgħu noqdu jidħlu ħafna abbużu koro. Jiġifieri imma minna jiġi qawwi joħodlu ritratt. U l-morju li u l-ejdara kif vera ma Mbagħad ħassal ġennata, il-vot imur iġbor ieħor jgħidux ħassas. Il-punt huwa tara Mario, dejjem narġgħu naqgħu. Jiena b'xi mod ottimist jiena dal-fliexkun qed naraħ nofsu. Fl-aħħar mill-aħħar dik id-differenza bejn u bejnek ta' inti isek tajt qalbek totalment. Minn bil-politikanti li għandna fil-preżent. Ma tajtx qalbi. Fis-sistema ju. Ma tajtx qalbi. Ħafna. Fis-sistema politika. L-aħħar mill-aħħar naħseb nistgħu Għal-domanda oħra. L-aħħar domanda. Le, fadlenna xi tnejn. Baqa. Mhux għax iddejja, ta' minn tek tistejja. Le, ma ila fidel Melkim kien domanda. Hawn min jargumenta li għalkemm immorru nivvotaw fil-verità. Xorta ċertu affarijiet ma jsirux fis-sens jien għalija ċ-ċensura kibret mhux vera billi jgħidu daw li ta' parsi aħna pajjiż liberali u kulħadd jista' jgħid li jridu dal-affarijiet kollha fuq varji issues. Jgħidu lek jien x'ħammur nivvota nagħmel. Meta fuq hekk ma nistax nitkellem, hekk ma nistax nibdilha. Għax daqqa kontra daqqa kontra l-liġi. Imma dika għandek raġun, dika ma issue oħra, dibattitu ieħor mhux jiena. Le, jiena ġejt biex nitkellem fuq il-sistema elettorali u jekk jipprova Mela, ovvjament laħa nivvotaw issa li ġejja f'Ġunju tal-Ewropa. Intom taqblu kif inhi d-demokrazija tagħna u tal-Ewropa in ġenerali u ħanġib eżempju hemm ftit ilu kien hemm podcast kien hemm kittieb Ricky Caruana u għamel podcast ta' Sajan, podcast Sajan. Interessanti ħafna. U da qal id-demokrazija għal jien ma nistax naqbel magħha għalax bniedem b'moħħ Einstein u psychopath jew pedoflu. Naqbel miegħu. Għandek vote one no one. Eżatt. Dik kien jgħidha naħseb għandu raġun. Il-rettur tal-Università Peter Saracino glod li kien ġenju. U nannu tiegħi il-litterat. Għasjaf jaqra kikteb u jaqra għandhom vot indas. Jiena naqbel. Le, ma naqbelx magħha. Jien naqbel. Jiena ma naqbel. Għax inti bħal Grigi allura. Il-Grigi kienu 5% biss. Tajba wkoll. Le, jiena naqbel. Civilizzazzjoni għamlu dak il-5%. Eżatt. Aħna qed nivvutaw Jiena naqbel. Civilizzazzjoni spiċċat. Jiena naqbel illi eżatt. Jiena naqbel illi inti biex tivvota
Araw Qabel tal-kas tidħol- jien sirt komunista. Qabel tidħol għal-vot, inti għandu jsirlek eżami żejt, tgħid eżami żejt, mhux eżami żejt għalmenu Umbat skurni ġu Nord Korea Mario. taf il-kapijiet tal-partiti għalmenu mhux tieħel hemm ġew inti. Taqbel li jsiru sindki ta' 16. Le, ma naqbilx magħha. Għadhom żar wisq. Li qed jgħid Mario wkoll jiena naf distret partikolari Malta da. Alla jbierek ħafna nies fl-elezzjoni jsiru litterati hemm. U tmur tgħidlu vvota lil dik. Bir-ritratt għax ikun hemm ir-ritratti. Għax aħmar Dak mhux abbuż ukoll Żgur li ta' abbuż. poter. Għax dak ħajkunu jafu mill-min qed tivvota. Jekk inti m'intix kapaċi Darba il-Vjetnam kien sar referendum. Dak mhux Sokrates kien jgħidha x'in sejt. Kien sar referendum wara taf li kien hemm il-gwerra tal-Vjetnam u mbagħad kien rebaħ in-Nord. U rridu jagħmlu referendum biex jaraw kif sa tkun is-sistema tal-pajjiż. U il-kandidat ieħor tal-oppożizzjoni kien l-imperatur tal-Vjetnam, dak Buddisti, ġifieri bħalma għandek Thailand li għandu re li hu divin. Jiġifieri il-Vjetnam kellhom l-imperatur tagħhom bħal Ġapan, dak kollha Buddisti kollha. U x'għamel il-gvern jiġifieri komunista hekk. Il-karta tal-vot tal-kandidat tal-gvern kienet kaxxu ħomor għax l-aħmar huwa il-kulur li jġiblek il-fortuna. Bħalma aħna ngħidu jinnaf għaw numru li jġiblek l-isfortuna 13 sewa. Il-ballot paper tiegħu tal-ieħor kienet kulur li bil-tradizzjonijiet tal-Vjetnam. Nsejx kulur kienu nkun l-aħdar. Iġiblek sfortuna. Allura awtomatikament. Barra minn hekk għamlu bħalma għamlu fin-Nord Korea min ħajvvota lill-imperatur. Kaxxa. U li għori kaxxora, għara da rebaħ il-kandidat tal-gvern. 98%. Użgu, xi daħħu barra jiffuċilawk. U dak il-1% fuċillawk ġifieri xinħareġ barra. L-soni huma studju affaxxinanti. Imma ħanejlek waħda, jiena hemmhekk immur nivvota. Hemmhekk immur nivvota mbagħad. Hemmhekk imbagħad nkunu l-1% bħalma konna aħna fi żmien il-Covid, konna l-1% li kellna l-gazz noħorġu u sabtu saqajna. So jimminix għandi vaxer ta' jimminix U mojna nisa ħallihom fil-libertà u joħdu wix jewla. Issa, l-aħħar appell, inti għalfej taħseb tgħid lin-nies għalfej għandhom jivvotaw u inti għalfej m'għandhomx jivvotaw. Naħseb għedna biżejjed. Ħanejt jiena ħalli u jgħalax u ħom u għal-oran. Le, jena nirringrazzjak da. Is-sistema. Jena intom li ma tmorrux tifutaw, jena nifhem ir-rabja tagħkom, għandkom raġun biex tbijaw. Imma għandkom arma illi natatilkom u tistgħu tużawha darba f'5 snin. Ħawlix fuq l-iskaffa. Taqtax imnieħrek biex tinkil wiċċek. Uża. Forsi mdejaq bil-partit tiegħek ara l-oħrajn. Forsi m'għandekx tonku tibdel, tibżax, hemm kandidati differenti. Il-min dejjek ħalleh barra. Imma mur xorta huwa dritt u dmir li tivvota. Jiena nemmen u nagħmel anki ħanejdu hekk tipo ta' ħalli n-nies jisimgħuni, għandi ċans, istanerġa. Tajjeb, nħu ċans. Il-nies anzi ma jmorrux jivvotaw u jaqpaw iżommu sot ma jivvotawx sakemm ifaqqas parti ġdid li jkun denju tal-vot tagħna. Spiċċa żmien illi neqgħu nivvotaw għall-istess monita b'żewġ uxuħ. Mela, nirringrazzjakom ħafna tal-li kontu hawnhekk. Daw l-aħħar programm ta' din is-sena.
Sena d-dieħla mbagħad nerġgħu nagħmlu ieħor Ekku, forsi ekku. wara l-elezzjoni. Forsi Forsi fl-aħħar tema reliġjuża. Nagħmluha Jien waħda. fuq dimotanċin inti. Sta, kemm u- insegwi, eh? Nagħmlu waħda reġjuża. Nħeġġu Speċjalment fi żmien ġimgħa kbira. Nħeġġu wkoll it-telespettaturi tagħna issa jerġgħu jkunu magħna fit-8 ta' Jannar għax ovvjament ħaneqfu ftit ta' żmien il-miliet u l-ewwel tas-sena. Nirringrazzjawkom ħafna Grazzi. u l-festi tajba.